Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Anne Mary Take ċaħdet it-talba tad-difiża biex il-proċeduri kriminali ta' Rodrik Kassar mhix li bil-qtil ta' Bernice Kassar fit-22 ta' Novembru tal-2022 b'tiri ta' arma ta' nar fl-inħawi ta' Kordin jiġu sospiżi. F'seduta l-erba' filgħodu l-prosekuzzjoni oġġezzjonat għal din it-talba u qalet li dan hu tentattiv biex jittawwal iż-żmien u dan mhux xejn ħlief disprezz lejn il-ġustizzja. Il-Maġistrat spjegat li f'dan l-istadju l-qorti għaddejja bil-proċeduri fejn qed tiġbor il-provi u għalhekk ma tistax tieħu deċiżjonijiet fuq il-mertu tal-kawża. Kien għalhekk li l-qorti ċaħdet it-talba li jagħmel Kassar. Redeemer Camilleri ta' 29 sena mill-Marsa nżamm arrestat wara li ġie mixli b'6 serqiet minn ħwienet fil-Marsa u l-Ħamrun. Huwa wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Fil-qorti ntqal li l-imputat għandu bżonn għajnuna biex jeleb il-vizzju ta' droga. Id-difiża talbet għall-ħelsien mill-arrest li ma talba ġiet oġġezzjonata mill-prosekuzzjoni imexxija mill-Ispettur Ian Vella minħabba l-fatt li l-akkużant kien qiegħed iwettaq dawn l-allegati reati ripetutament u waqaf biss minħabba li ġie arrestat mill-pulizija. Ġie sostnut ukoll li f'dan il-każ qatt iridu jiġdu diversi persuni. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Estrid Mejgrima ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest u qalet li l-imputat għandu jibda jieħu l-għajnuna medika u psikoloġika li għandu bżonn.